Xi darba l-ktieb irid jingħalaq, allura ħobb lilek innifsek u lil ta' madwarek. Dan huwa l-appell ta' Marjella Qattart, mara ta' 51 sena li ilha tiġġieled il-battalja kontra l-kanċer tas-sider għal dawn l-aħħar 4 snin u nofs. Lil Marjella tkellimna magħha waqt konferenza organizzata minn nisa laburisti bl-iskop li jitqajjem għarfien dwar il-marda tal-kanċer. Ħassejt id-dinja vera ħataqqa fuqi u l-biża li kienet imma mhux għax ġara li ġara, bżajt li t-tfal ħajispiċċaw li waħedhom. Mill-esperjenza tkellmet kif il-kuraġġ huwa nofs il-fejqan. Tqum u toħroġ minn ġaddar u tibqa' il-persuna li dejjem kont. Dak il-persuna li bit-tajjeb u l-ħażin tiegħek inti qiegħdem anke biex tgħin il-ħaddieħor. Marjella saħqet li m'għandniex inħallu l-affarijiet materjali ikisruna u appellat biex nagħtu każ saħħitna. Xi darba l-ktieb irid jingħalaq u il-memorji ħaddieħu miegħek. Allura ħobb lilek innifsek, ħobb il ta' madwarek, ħobb il dawk anke li għamlulek il-ħsara. Preżenti għal konferenza kien hemm ukoll mart il-Prim Ministru Lidja Qabela li saħqet dwar l-importanza li nkomplu nqajmu għarfien dwar l-għajnuna li teżisti. In-nisa li qegħdin jaċċettaw li jagħmlu appuntament żdied għal 88%. Però xorta waħda għad baqa' dak il-persentaġġ ta' nisa illi minkejja li ssirilhom stedinna biex imorru jagħmlu it-test għal xi raġuni jew oħra minħabba forsi li wkoll inkunu impenjati mhumiex qed imorru jagħmlu dan it-test. L-appell tiegħi huwa biex aktar nisa jilqgħu din l-istedina u jmorru jagħmlu dan it-test għax aktar ma tagħmel it-test u jiġi identifikat kmieni aktar hemm ċans ta' fejqan. Dr. Lidja Qabela faħret ukoll il-ħidma ta' nisa laburisti u ħeġġet biex nibqgħu katalisti u nsemmaw il-vuċi tal-mara u tal-minoranza.